U fil-fatt se nibda mill-Prof. Spirit li Nobjanko biex jagħmel l-intervent tiegħu. Insellim lek Prim Ministru, sorry. Insellim lek Prim Ministru, insellimilkom. Xi ħaġa li tolqotni preċiżament fil-fundament tal-gvern huwa l-mod innovattiv li wieħed imexxi. Fejn għandek mhux in-nies għall-ekonomija imma l-ekonomija għan-nies. Fejn għandek enerġija ekonomika li ġib bidla ekonomika. Fejn litteralment il-messaġġ u ta' armonija u sinkronizzazzjoni b'tali mod li l-ġid jitkabbar mingħajr sikkar taċ-ċunturin. Din is-sena hija l-ewwel darba f'10 snin li l-gvern qed idaħħal aktar milli joħroġ. Hija l-ewwel darba li iva l-ekonomija qiegħda tikber, ċertifikati hemm kemm trid, żidiet hemm kemm trid, kontijiet tad-dawl u l-ilma kulħadd jaf li bdew jorsu, il-Prim Ministru litteralment u jiena wkoll rajt fil-programm dal-għodu fejn rajt ukoll ċekkijiet li ħarġu tal-vat, il-vat x'kienet di, dawn huma flus misruqa mill-gvern, dawn huma l-flus tagħkom qed jingħataw lura. Fejn litteralment il-benessere, il-ġid tan-nies qed jitkattar, jiena assumejt e għamilt kalkolu li bej wieħed u ieħor Prim Ministru hemm medja ta' 150-200 euro fix-xahar żejda li issa il-familji qed igawdu, kull familja medja. Jekk il-child care mhijiex għalija, jista' jkun għalħija, jista' jkun għan-nipotijiet, jista' jkunu għatfal ta' tfal. U din iġibni wkoll fid-differenza bejn ir-rebbieħ u t-tellief. Fir-realtà ir-rebbieħ mhuwiex dak li ma jfallix, imma dak li ma jċedix. U din hija differenza bejn tirbaħ u titlef, il-persważjoni li tibqa' tiddeċidi u tibqa' titsielet sal-aħħar. U di xi ħaġa li għalija litteralment għandna gvern hawnhekk, gvern ħaj, gvern tan-nies, gvern min-nies għan-nies, Prim Ministru li huwa approachable li huwa magħna. Prim Ministru. Prim Ministru li huwa tagħna li irrispettivament mill-attitudni ta' xi individwi, ma rridx nagħti aġġettivi, aħna l-koll Maltin. Xi individwi li jista' jkollhom l-interessi tagħhom għalfejn jkunu negattivi. Jitkellmu bil-karta s-safra u bil-karta l-ħamra. Le, ma nitkellmux b'mod negattiv, ikunu b'mod pożittiv. Naħsbu fuq l-enerġija liberali li ġibilna bidla liberali. Enerġija kreattiva li ġibilna bidla kreattiva. Enerġija moderna li ġibilna pajjiż modern. Enerġija Ewropea li tagħmilna Ewropej kontemporani. Enerġija progressiva li ġibilna bidla progressiva. Din il-bidla progressiva li l-pajjiż, il-poplu kien ilu jitkarra għaliha. Din il-bidla li seħħet. Qegħdin aħna fil-mixja għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. Il-bidla qiegħda hemm, il-bidla bdiet isseħħ, il-bidla bdiet 14 xahar ilu. Aħna qed ngħixu din il-bidla, ejja nkomplu din il-bidla. Din il-bidla hija aħna, aħna l-kol flimkien. M'hemmx nazzjonalist u laburist, il-poplu Malti kollu. Jisobini meta nisma' xi nies jitkellmu bil-karta s-saf, dan mod negattiv. Le, jekk trid tiġri aktar minn ħadd ieħor, trejnja ħalli taddih, mhux tipprova ttieħ gambetta. Min qed tagħti gambetta? Qed tagħti gambetta l-ħuk. Qed tagħti gambetta lill-ommok u l-ħutek. Aħna l-koll familja waħda u fil-livell Ewropew importanti, importanti, jalla l-aħjar sitta jkunu qegħdin hemm jiġġieldu għall-interess nazzjonali. Mill-esperjenza tiegħi anke fil-qasam diplomatiku li ma esperjenza lili t-tieni wkoll l-opportunità li nifhem aktar u fimt aktar il-fora Ewropea apparti konsulenzi oħra li kelli, nista' ngħidilkom ħaġa waħda. L-ebda pajjiż, l-ebda individwu, l-ebda ċittadin, ikun xi jkun gvern u oppożizzjoni ta' kull pajjiż, l-interess nazzjonali jiġi l-ewwel. U importanti li f'dak il-livell Ewropew l-interess nazzjonali jiġi l-ewwel. Importanti nżommu qudiem għajnejna li dak li għadna huwa ferm ikbar. U hemmhekk aħna mexxejja mhux sempliċiment segwaċi. U b'nies bħal Prim Ministru li għandna, nies li personifika enerġija pożittiva, nies li hemm fina, persuna li hemm fina, Prim Ministru li hemm fina. Aħna li rridu nissapportjaw, aħna rridu nagħmlu wkoll u nacknowledġjaw dan il-persuna x'qed jagħmel għalina. Il-kabinett, aħna l-koll, il-Prim Ministru qatt ma qal dan jiena għamiltu, imma aħna flimkien qed nagħmlu. U dik hija l-enerġija pożittiva u rridu nitilqu
kull darba u nibqgħu nemmnu fina nfusna. Aħna nagħmlu dal-pajjiż, dal-pajjiż mhux tagħna, dan ta' uliedna. Aħna nemmnu u rridu pajjiż għal uliedna, pajjiż ferm aħjar minn dak li għandna llum. Din hija l-enerġija pożittiva. Li ġib il-bidla pożittiva, din hija l-enerġija progressiva, li ġib il-bidla progressiva, din hija l-enerġija liberali, li ġib din il-bidla liberali, din hija pajjiżna, dan hu pajjiż ħaj. U madwar dik il-mejda aħna stat kbir daqs kull stat ieħor. Aħna magħhom u mhux tagħhom. Imma nżommu quddiem għajnejna li l-enerġija mixejn għar ħlief ir-ruħ tagħna, ruħ mis-sirijietna, ruħ li aħna qed ngħixu hija ruħ ulidna. Grazzi ħafna.